Kważi €1,000,000 ser jiġu ddedikati fi skema li tħeġġeġ l-innovazzjoni fih dan il-gvern lokali fir-rigward ta' immaniġġjar tal-iskart. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif il-kunsilli lokali ser ikunu liberi biex jaħsbu f'idejat innovattivi biex jaqdu lill-komunità tagħhom. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera stqarr li din l-iskema ser tagħti l-opportunità lil kull kunsill lokali biex jindirizza l-ħtiġijiet tiegħu b'soluzzjoni infassla apposta lihom. Il-Ministru Herrera saħaq li ambjent aħjar tfisser kwalità ta' ħajja aħjar. Dan il-fond ta' kważi €1,000,000 huwa intenzjonat biex kull kunsill japplika magħna b'xi idea innovattiva ta' kif jista' jemmeljora l-ġbir tal-iskart b'mod aktar effiċjenti. Jikkonvinċina u jieħu l-flus li huwa japplika għalihom. Però jien mhux se ndaħlu għax il-kunsill huwa elett, huwa gvern. Jiena nista' ntih il-flus, ntih l-għodda, ngħidlu qed intihomlok biex tużhom għal dan l-oġġett, però mbagħad kif ta' tużhom inti trid tiġini bl-idea tiegħek.